Mela, merħba għal din it-taħdita mis-sensiela tal-tradizzjoni orali. Darba għandna lil ex-studenta oħra, Francesca Attart, li għamlet riċerka fuq aspett tal-tradizzjoni tal-folklor tagħna li tantu qribna, tant nisimgħuh f'dal istaġun, illi forsi ma nqisux il-merti mhux kbar, mhux letterarjament kbar, imma l-merti interessanti li għandu bħala ġeneru, l-għanijiet tal-miliet. Meta bdejna nesploraw daw l-għanijiet, sibna provenjenza antikissima tagħhom mill-seklu 8, pereżempju, uħud minnhom, imma mbagħad brotta straordinarja, kulturalment straordinarja, jaslu Malta u jerġgħu jieħdu l-ħajja fil-kuntest ċelebrattiv festeġġanti tagħna. Francesca sabet ukoll dik il-kontinwità daqstant sabiħa, daqstant interessanti bej l-anja li hija tal-ġema u l-ambjent. Pereżempju, ħafna mill-anjiet għandhom motiv ta' dawlu dlam li inti tkun qed tarah bajnejk fit-toroq tagħna. Dwar jixgħalu kullimkien imma fis-sfond dejjem ta' dlam. U mbagħad fl-għanijiet tal-miliet dal-motiv huwa żviluppat bil-dawl divin illi jasal fid-dlam. U miegħu meta ssit il-paralleliżmi interessanti immens. L-onomatopea, ħafna mill-għanijiet jagħtu ħoss suġġestiv lil daw il-motivi. Mhux biss il-paralleliżmi imma l-figurazzjonijiet, l-ikonografija tal-anġlu, tad-dawl, ta' Ġesu bambin imma ġo dinja kbira li diġà qed jaħkimha. Daw il-forom ta' kontrasti fl-għanijiet jissuġġerixxu li fis-sempliċità tagħhom hemm skemi verament interessanti li jitpoġġew f'ħalq il-poplu qed jiċċelebra mingħajr forsi ma jinduna. Pereżempju, Francesca fuqet minnhom bdiet tirriċerka id-dawl f'liema forom jidher. Knejjes mixawlin, il-ġulbina tixal, il-bambin innifsu bid-dawl fuqu. U mbagħad tisma' dilanja, l-inħin kollu tinsisti fuq id-dawl u dlam u d-dawl qed jirbaħ. L-anġli li huma dawl ukoll, il-kewba. Jien naħseb li t-teżi ta' Francesca mertu assolut tagħha għaliex il-ġiri li għamlet biex tiġbor il-varjanti u mbagħad il-mod kif irriċerkat il-provenjenza tagħhom u rat il-mod kif jieħdu karattru Malti wkoll. Naħseb li r-riċerka li għamlet tatna dawl issa akademiku ġdid fuq dawn l-għanijiet u veru ngħidilha prosit għal-riċerka li anka li nebħitni ħafna minn dak li bdiet issib. Inħalli f'idejha ovvjament għal iktar dettalji fuq da l-introduzzjoni. Mela, kif tafu ovvjament it-teżi tiegħi bħalma qal Dr. Profs Mikallef hija dwar l-għanijiet tal-miliet u kienet it-teżi li ressaq tal-grad tal-baċellerat fil-Malti Unuri. Mela, f'din it-taħdida se nkunu qed inħarsu lejn l-iskopijiet ġenerali tar-riċerka, is-sorsi analizzati, l-interdipendenza bejn l-għanijiet u l-kuntest ċelebrattiv tagħhom, l-aspetti tal-arranġament tal-ħoss, il-varjanti tal-għanijiet u l-iskemi tar-rima. Mela, l-iskopijiet ġenerali tar-riċerka. F'din it-teżi jiena ġbart ġabra ta' għanijiet li jitkantaw fil-kuntest Malti. Issa meta ngħidu dan ma jfissirx li l-għanijiet kienu kollha prodott Malti għaliex kif tafu intom aktarx. Uħud mill-għanijiet issellifnihom minn għanijiet oħra barranin. Iżda dawn tant daħlu integraw fil-kultura Maltija illi illum inqisuhom bħalli kieku kienu minn dejjem ħolqien lokali. U allura inkludejthom fit-teżi tiegħi.
se tinxtaħed ħarsa analitika profonda fuq il-motifi, it-tekniki u l-iskemi tagħhom, speċjalment f'rabta ma' tradizzjoni orali li appartienu għalija. Għaliex ovvjament il-poplu Malti jaf blanijiet jisom bħala parti intrinsika mill-ċelebrazzjonijiet tiegħu, imma qatt ma qatt iħabbel rasu dwar ix-xejriet figurattivi, dwar l-iskemi ta' rima, allura jiena xtaqt li nidħol daqsxejn iktar fil-font u nistħarreġ dawn l-anijiet. Mela, bħala sorsi analizzati jiena fil-bidu tar-riċerka tiegħi provajt niġbor l-kodba kollha li sibt tal-kant tal-Knisja, mill-knejjes, mużewijiet madwar Malta u Għawdex, anke mill-ħwienet tal-kodba. Imma mbagħad meta bdejt inqallef fihom irrealizzajt li ħafna minn dawn il-kodba kienu l-istess anijiet, allura ddeċidejt li naqbad 5 ġabrit prinċipali u nifoka fuqhom. U l-ġabrit li qbad kienu liben ta' Alla sar bniedem, in-nijiet tal-miliet, anijiet tal-miliet, in-nijiet imqazza tal-miliet u għanijiet il-ġemgħa. Daw kienu il-ġabriet illi stħarreġt l-għanijiet fuqhom. Mela, din it-taħdita irrid ngħid li m'għandi l-ebda skop partikolari illi nipprova nolli l-valur letterarju tal-għanijiet għaliex ovvjament l-għanijiet huma dawk li huma. Imma tajjeb napprezzaw il-fatt li permezz ta' dawn l-għanijiet il-widna tal-poplu Malti bdiet tidra fost l-oħrajn il-kwartina tal-ottonarji, l-iskemi regolari tar-rima, id-damma ta' motifi ħfief li jirriflettu tal-im reliġjuż u l-frażarju elementari, illi minkejja li ma kienx jitbiet wisq mit-taħdid komuni kellu l-għana ewlieni ta' divertiment popolaresk. Biex deċidejt li nibda nagħti daqsxejn sfond dwar l-oriġini tal-għanijiet u dawn fil-fatt telqu minn kultura pagana li kienet tiċċelebra x-xemx permezz tal-karoli. Karoli huwa terminu li fil-Franċiż arkaiku ifisser żifna akkumpanjata bix-xemx. Bil-mod il-mod dawn bdew jidħlu fl-istituzzjonijiet reliġjużi u bdew jinħolqu l-għanijiet kif nafuhom aħna llum. Iżda tajjeb li nkunu nafu illi l-għanijiet ma nħolqux sempliċement tal-gost għaliex madwar 100 sena ilu meta bdew jidhru l-għanijiet tal-miliet f'Malta, il-poplu Malti kien illitterati, ġifieri dan ma setax jiftaħ ktieb ta' dottrina u jaqra waħdu u jifhem. Allura l-għanijiet servew biex jfakru jikkonsolidaw dottrina sħiħa ġo teknika poetika sempliċi iżda effettiva. Kif jargumenta David No, jgħid li huwa fatt magħruf li l-mużika hija ta' għajnuna kbira fit-tfakkir tal-kliem u l-idejat. Ġifieri dawn il-mużika ħeffitilhom il-proċess biex jitgħallmu u jiftakru id-dottrina. Imma apparti l-mużika, l-għanijiet jinqdew ukoll bis-sens viżiv biex ikomplu jġelu lill-poplu jiftakar, jitgħallem u jiftakar. Kif qalilna tajjeb Prof. Mikallef fost l-oħrajn użaw id-dawl, ġifieri fil-miliet nafu li jkunu kullimkien jixal, dwar ma kullimkien, it-twieqi ta' djar jixalu, l-knejjes. Allura l-għanijiet qabdu dan id-dawl u poġġewh fl-għanja. Per eżempju, dawlet is-sema il-kewba li ddiet minn il-lejl tal-miliet. F'dan il-vers qasir insibu is-sors tad-dawl li hu l-kewba, l-effett fuq l-ambjent mudlam, dawlet is-sema, u l-intensità tad-dawl id-diet. Sa f'dan il-vers naraw il-kontrast bejn id-dlam li ġie superat mid-dawl divin. Xi eżempju oħra għandna f'din lejla kollha dija minn ħares ftit Ġesu Bambin, kewba tleq minn dan it-twelid ġdid u għox kewba raw minn twelid il-Bambin. Issa dan ir-reġistru qawwi tad-dawl jaqbel mal-atmosfera konkreta tat-toroq, tal-knejjes, tad-djar u hawnhekk għażilt xi ftit ritratti biex tifhmu x'qed nipprova ngħid. Hawnhekk għandna ritratt meħud ir-Raba' ta' Għawdex, għandna t-triq mixawla bil-kwiekeb.
Għandna l-famużi dwal tal-Belt Valletta. Dan ir-ritratt huwa meħud waqt il-quddiesa ta' nofs il-lejl fix-xara Għawdex, għandna l-Knisja kollha mixawla bl-istilla tiddi fin-nofs. U għandna dar mżejna sew bidwal fin-natura Għawdex. Ġifieri l-għaniet dan ir-reġistru tad-dawl qiegħed jaqbel mal-atmosfera konkreta tal-ambjent Malti. Figura oħra popolari hija dik tal-Anġlu. L-istess jidher fit-tiżjin tal-knejjes, tad-djar, tat-toroq. U hawnhekk għażilt xi ritratti oħra. Għandna ritratt meħud il-Belt Valletta, dan biex inkun onesta ma naħsibx li għadhom jużawhom dawn it-tiżjin. Imma xi darba kienu naf toroq oħrajn illi iżejnu bl-Anġli. Għandna ritratt tal-darba oħra meħud in-Nadur Għawdex, nħobbu jżejnu daqsxejn fin-nadur. Għandna l-galleriji mixawlin bidwal u l-Anġli fit-truf. Għandna dan ħadtu minn ktieb għaliex ma sibx siġra li għandha l-Anġlu fuqha ma naf li jżejnu hekk. Eżempju tiegħi bistilla, ma naf li hawn min jagħmel l-Anġlu fuq il-siġra tal-miliet. U għandna dan ritratt meħud fil-kamra tiegħi tal-Anġlu fuq il-kamadina ħdejn is-sodda. Insomma, dak biex inkunu nafu li l-Anġli huma figura frekwenti u popolari fil-kuntest Malti. U ovvjament jidhru wkoll fl-għaniet. U ħafna drabi speċjalment fil-miliet, l-Anġli għandhom l-irwol ta' ħabbara, ta' messaġġiera li xandru l-bxarat tajba għalhekk, għax id-drabi narawhom bit-tromba kif għandna fit-tieni ritratt tan-nadur biex jinstemaw li xandru l-bxarat tajba. Issa fl-għaniet dan l-irwol ta' messaġġiera jaqduh billi jpoġġu leħinhom f'leħen il-kongregazzjoni li ħatwettaq l-għanja. Per eżempju għandna Gloria, Gloria fis-Smewwiet, għannew l-Anġli ġewwa l-ar. Gloria, Gloria fis-Smewwiet hija tifħira li taw l-Anġli lill-bambin meta twieled u għadha titwi fostna permezz ta' leħen il-kongregazzjoni, ġifieri l-kongregazzjoni għadha tidwi leħen l-Anġli. U għandna eżempju ieħor instema l-għana li ġej mis-Smewwiet, l-għana tal-Anġli li fih il-kelmiet Gloria lil Kristu f'kull ħin, Gloria lil Kristu f'kull ħin. L-istess, Gloria lil Kristu f'kull ħin kienet it-tifħira li taw l-Anġli lill-bambin u għadha tidwi fostna permezz tal-kongregazzjoni. Ġifieri b'dan il-mod l-Anġli ma jibqgħux sempliċement figura, iżda jsiru leħen universali. It-tielet u l-aħħar motiv li analizzajt huwa dwar il-faqar u l-umiltà illi aħna drajna narawh speċjalment fil-presepi. Kulħadd jaf illi l-bambin twieled f'ambjent fqir u msejken u hawnhekk għandna xi ritratti tal-presepi. Għandna dan ritratt meħud fil-Mużew tas-Subien tax-Xara Għawdex, għandna l-bambin imdawwar b'Ommu Marija missieru, in-naġa, l-baqra, l-ħmara, r-rajja, insomma, presepju tradizzjonali. Għandna dan presepju fid-dar tagħna, wieħed mill-presepji, l-istess il-bambin, Giuseppe Marija u l-Anġli, il-baqra u l-ħmara. U għandna dan ritratt personali tiegħi, dik jiena mill-Madonna jiena. Għax nħobb ħafna l-miliet allura bit-tarbija fi presepju ħaj in-Nazzarenu fl-2014. Insomma, biex nurikom l-ambjent fqir tal-miliet. Issa dan l-ambjent jidher ukoll fl-għaniet. Għandna f'lejl tax-xitwa ġewwa Betlem f'kesħa kbira far miftuħ, daħlet Ommu weldet iben qalb il-bejjem li saħnuh. Ġifieri din l-istrofa qiegħda tiġbor ix-xena tal-presepju f'dik l-istrofa għandna lejl tax-xitwa turina l-kesħa, l-omm u l-iben u l-bejjem li saħnuh. Tiġbor ix-xena kollha tal-presepju. U hekk għandna strofa oħra li mgħallem li bena d-dinja u kull ma fiha jinsab hekk twieled nieqes minn kollox fl-imwarrab u skartat madwar tfajjel ta' Betlem. Hawnhekk għandna din l-istrofa jisab fiha x'tifhem għaliex Alla li ħalaq kollox li huwa l-bennej universali u laqqas ingħata post fid-dinja tiegħu stess, ingħata l-iktar inħawi, mwarba u skartati. Mela, għandek dawn il-motifi li għadna kif trattajna jidħlu f'qafas ta' ħoss pjuttost tradizzjonali u prevedibbli.
fi struttura li minnha nnifisha tissuġġerixxi konformità, uniformità u regolarità. Bosta għanijiet jinqdew bil-vers ottonarju, li huwa il-vers tradizzjonali tal-għana popolari, għax jinħass naturali. Giuseppe Cassar Pulicino jemmen li jemkien daqs fil-ġeneru ta' poezija reliġjuża bil-Malti ma tħaddem b'suċċess il-metru tal-poezija popolari biex ixerret talim ta' siwi għar-ruħ tal-insara. Issa u hekk ħansemmalkom Anja f'Lejl tax-xitwa kantata minn Miriam Christine Borge fil-kunċert Hello Bambin fl-2016 illi din l-għanja tuża il-vers ottonarju biex tieħdu idea tal-mixja tiegħu. Nisemma. F'lejl ta' xitwa ġewwa Betlem f'kesħa kbira far miftuħ daħlet u wildet iben qalb il-bejjem li saħnu tilla f'qajra Marija u Ġesu dik Lejl ta' xitwa ġewwa Betlem f'kesħa kbira far miftuħ daħlet u wildet iben qalb il-bejjem li saħnu tilla f'qajra Marija u Ġesu dik Mela dik kienet f'Lejl tax-xitwa b'verżjoni daqsxejn iktar moderna. Naħseb taqblu miegħi li għandha mixja pjuttost karmana u isek iġġalek tkanta fer-riħija. Issa għandna il-vers settenarju huwa vers ieħor popolari fl-għanijiet tal-miliet. Dan ikollu aċċent fiss fuq is-sitt sillaba u ieħor jew oħrajn sekondarji fl-ispazju bejn l-ewwel u r-raba' sillaba. U Anja li kulħadd żgur tafuha illi tagħmel użu minn dan il-vers hija l-Bennina ta' Ġesu Bambin jew inkella popolarment magħrufa bħala Ninnila tibkix iżjed kantata minn Ember fl-2017. Ninnila tibkix iżjed, Ninni Ġesu Bambin, għalina l-beki għax aħna mridin. Ejja
dik kienet il-verżjoni ta' Ember. Issa aktarx illi kieku smajna verżjoni ta' xi ħadd ieħor konna ħansibu xi tibdil fil-vers li hemm hawn, speċjalment din l-Anja l-Benina ta' Ġesu Bambin għandha għad kbir ta' varjanti. Charles Priffa jargumenta li mal-medda ta' żmien il-materjal tradizzjonali għaddi minn proċessi ta' assimilazzjoni u adattazzjoni ta' elementi kulturali li jiġu minn sorsi differenti daqskemm il-kreattività tal-individwu fil-post. Mela, l-ewwel varjazzjoni sinifikanti f'din l-Anja hija t-titlu innifsu illi jinbidel kompletament. Għanijiet oħra, pereżempju f'lejl ta' xitwa, pereżempju għandha tibdil żgħar hawn min jgħid f'lejl ta' xitwa f'ċerti kodba qiegħda misjuba f'lejl ta' xitwa, oħrajn f'lejl tax-xitwa. Imma din pereżempju jinbidel kompletament. Għandna fil-kodba għanijiet tal-miliet u id-niet imqatta tal-miliet, it-titlu kien miktub bħala il-Bennina ta' Ġesu Bambin. U fil-kodba li benta Alla sar bniedem in-niet tal-miliet u għanijiet il-ġemma kien imniżżel bħala ninni la tibkix iżjed. Issa naħseb intom tafu li l-isem oriġinali huwa il-Bennina ta' Ġesu Bambin. Iżda it-tieni l-isem liħor ninni la tibkix iżjed huwa aktar popolari fil-fatt u qed misjub f'aktar kodba. Ġifieri għax bħalma jargumenta Gary Haggerty, dan il-bdil fi stadju preliminari iseħħ ħafna drabi minħabba li l-komunità li tkun taf l-Anja bl-amment taqbad l-ewwel vers tagħha u tibda tirreferi għal kompożizzjoni b'dan il-mod. Tant li xi drabi it-titlu kollokwiju isir aktar popolari minn dak oriġinali. Kif ġara f'dan il-każ? L-Anja tibda ninni la tibkix iżjed, il-poplu beda jirreferi għaliha bħala ninni la tibkix iżjed u baqa' popolari. Anke jiena personalment qabel ma bdejt it-teżi ma kontx naf li dak mhux l-isem oriġinali tagħha, dejjem ħsibt li jekk jisimha, imbagħad ovvjament skoprejt li jisimha il-Benina ta' Ġesu Bambin. Ħafna drabi jiġri li l-Anja tant tindara li jsir awtomatika fit-tleħħin tagħha, b'element ta' aljenazzjoni lejn dak li jkun qiegħed jiskanta. Bil-konsegwenza li l-versi faċilment jibdlu surithom, jaġġustaw xi forma grammatikali jew jimmodifikaw it-tlistin tal-vokabolarju mingħajr reżistenza mill-komunità. Jiġifieri il-varjanti jseħħu b'dan il-mod għaliex l-Anja tindara forsi jew inkella ma jifhmuhiex jgħidu ħanivvintaw kelma għax jarawha tirrima u jivvintaw kelma. Issa biex naqbdu ma' din l-Anja la bdejna fuqha ħanaraw x'varjanti fiha. Mela l-ewwel strofa biss, issa dawn fl-ewwel strofa għandha ftit varjanti huma affarijiet żgħar grammatikali. Għandna eżempju ninni la tibkix iżjed. Ninni Ġesu Bambin, ħalli ħalina l-biki għax aħna midinbin. U l-oħra tajt ninni la tibkix iżjed, ninni Ġesu Bambin, ħalli ħalina l-biki għax aħna l-midinbin. Ġifieri dak l-artiklu jisu qiegħed jixħed it-tort aktar fuqna. Huma affarijiet żgħar imma li jagħmlu differenza. U l-oħra tajt ninni la tibkix iżjed, ninni Ġesu Bambin, ħalli għalina l-biki għax aħna midinbin. Issa mbagħad strofi oħra huma għandhom differenzi akbar. Pereżempju din tajt ejjew ja Anġli mis-sema mija mija, ħdejn Alla li ħalaqkom Bambin ġewwa l-fisqija. U l-oħra l-istrofa tibqa' l-istess imma jinbidel dak il-vers biss. Ejjew ja Anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom Bambin ġewwa l-fisqija. Forsi ħdejn Alla ma bdewx jifhmuha u vvintaw taraw u baqgħet popolari. Għandek oħra tajt ejjew ja Anġli mis-sema mija mija, taraw l-Alla li ħalaqkom Bambin ġewwa l-fisqija. U l-oħra ejjew ja Anġli mis-sema mija mija, taraw lil Ġesu twieled Bambin ġewwa l-fisqija. Ġifieri minn strofa waħda għandna 4 varjanti li sibt jiena. Għandna aktar. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħniena, Bambin sabiħu ħelu ininni ġobenniena. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħniena, Bambin sabiħu ħelu ininni ġolbennina. L-istess hawnhekk affarijiet żgħar ta' artiklu. Ejjew taraw bajnejkom lil dan Alla tal-ħniena, żidna dan, Bambin sabiħu ħelu ininni ġolbennina. U l-oħra,
ejjew taraw bajnejkom lil dan Alla kbir tal-ħniena, bambin sabiħu ħelu ininni ġol-bennina. Jiġifieri biċċa minnhom neħħew l-aġġettiv kbir, biċċa minnhom żiedu dan l-artiklu, jiġifieri varjaw affarijiet żgħar imma joħolqu differenza. Strofa oħra, ejjew araw warajja, f'kemm faqar f'kemm dbatija, is-sid ta' kollox twieled binalla il-Messija. U l-oħra tajt, ejjew araw warajja, f'kemm faqar f'kemm dbatija, ir-re tar-re jitwieled binalla bin Marija. Taraw Messija, Marija jaqblu allura vvintaw naħseb Marija jew xi ħaġa. Ejjew kbarat tad-dinja, ejjew mingħajr kburija, araw kif Alla sidna, iċċekken sar tarbija. U l-oħra tajt, ejjew kbaraw tad-dinja, ejjew mingħajr kburija, araw kif il-kbir Alla iċċekken ġi tarbija. Għandek bidla fil-verb, sar u ġi, u diffisna l-aġġettiv il-kbir. Issa, ħanaraw ir-rima. Rima ħafna drabi flanijiet hija rima mqabża, għaliex ovvjament naħseb l-iktar rima li tagħti gost, rima prevedibbli u rima li faċilment tiftakarha. Flanijiet mistħarġa rima l-aktar li tispikka hija dik ta' A, B, C, B. U hekk għamilt eżempju għaliex għax dan it-tfajjel huwa liben divin Alla li jista' kollox għalkemm isir bambin. Għandek divin taqbel ma' bambin ħafifa biex tiftakarha, allura tintuża f'ħafna għanijiet peress li l-iskop tagħhom kien illi jgħaddu bil-fom minflok jinqraw. Skema oħra li tidher ta' spiss hija dik ta' AABB li taqsam il-kwartina f'żewġ distiċi imbewsa. Għandek o Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott l-imħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Dik l-iskema ta' AABB. Issa rimi simmetriċi bħal dawn jiffaċilitaw is-smigħ u l-memorja u jkomplu joħolqu karattru akustiku Malti tassew espressiv, ħafna drabi b'effetti sottili fuq il-vers. Issa jiena dwar il-ħin ma nafx kemm sar ħin, imma jiena preparajt sa rima. Ovvjament fit-teżi tiegħi stħarriġ iktar affarijiet imma ħsibt li se jieħu iktar ħin. Jekk għandkom xi mistoqsijiet hawnhekk għamilt il-bibliografija. Ovvjament min jixtieq ikun jaf aktar tarif jista' jfittex it-teżi tiegħi fil-librerija jew inkella jitlobni il-kopja u ngħaddielu. Ma nafx forsi mistoqsijiet. Meta semmejt il-vers ottonarju illi jekk tajba l-iktar forsi li jintuża. Eżatt, l-iktar popolari. L-iktar popolari. Naħseb inti ħadd in konsiderazzjoni wkoll li ħafna drabi dak mhuwiex għażla ta' min kiteb. Eżatt. Eżatt. Kien marbut mal-mużika. Pereżempju, o Ġesu ħelwa tarbija, fl-11 ġewwa Bethlehem, huwa Once in Royal David City. Eżatt. L-ottonarju kien ra il-kittib ma kienx għażla ħin sa tiegħu. Fil-waqt li Olel Taskiet, mhux l-ottonarju, għax qed jimxi fuq Silent Night u xejn. Eżatt. Jiġifieri ta' minnu konsidrawha li jekk l-ottonarju huwa popolari mhux għax naħseb jiena mhux għaliex huwa popolari fil-Malti, imma sempliċiment għax l-għanijiet il-traduċċa kienu hekk. U bil-fors kellu jarku se jagħmel ieħor anke rima. L-għanja tigwidak xi rima għandek bżonn. Si jekk ix imbewsa jew mqabża, mhux għażla ta' min qiegħed jikteb, imma jekk il-mużika kienet hekk bil-fors irid jagħmel hekk. Eżatt. Imma naħseb taqbel miegħi li jekk kollok rima mqabża hija aktar faċli biex tiftakarha jew ir-rima il-vers ottonarju iktar naturali għax jisna x'ħin nitħattu aħna
nitħattu, jek ma tmin waħda nieqfu allura. L-erittra Marina ġifiri Iva. ma naħsibx li għazla ħielsa Eżatt, eżatt. tal-kittib, ġifiri ma naħsibx ngħidu dak huwa l-iktar vers popolari għaliex il-kittib li tjażlu, għax il-kittib ma sax jażel ma tieħux. Eżatt. Jekk jażel dik il-mużika, bil-fors dak. Dun Franska mill-leri f'Salem Night, ma żilx dik għax Salem Night mhix hekk, qiegħda bil-terzin. Eżatt. Biex inkompli ma li qed jgħid Trevor. Issa jiena provajt naqbada bil-widna, jiġifieri ma nafx kemm jiena korrett u naħseb jistħoq ilha ftit iktar attenzjoni di li se ngħid. Però innotajt li kultant jintuża jekk osservajt sew jintuża l-ottonarju, imma mbagħad ħabba l-melodija il-vokali, ċerta vokali jitwalu. Jeħel fuqhom u jtawwal minħabba l-melodija biex ma jitlifx il-melodija waqt li għaddej l-ottonarju. Li hija interessanti huwa tlaqqih interessanti ta' żewġ kulturi. Jiġifieri jista' jkun li f'ċerta każijiet mhux dejjem, ma naħseb forsi hemm każijiet fejn min qed jikkomponi qed jimxi b'mentalità Maltija meta jiġi għal-metrika. Imma mbagħad meta jiġi għal-melodija, ovvjament ikun irid ċerta vokali tawwalhom biex ipatti għat-tul tal-melodija. Imma qed ngħid din impressjoni waqt li qed nisma' l-kant, jiġifieri qed noqgħod fuq impressjoni waħda biss. Fil-fatt ħankompli ftit. Fil-fatt, eżattament li qed tgħid inti, dak li semmejna fil tax-xitwa ġew Betlem, fatt jgħid dik l-om ħelwa Marija u Ġesu dik it-tarbija, żied Marija tarbija, fl-Ingliż mhix hekk. Fl-Ingliż huwa trunk. Tifhem f'Once in David City, jiġifieri hu hemmhekk varja minn qed dun Franska mill-eri varja mill-vers bl-Ingliż għax kellu bżonn itawwal silla oħra. U din fil-fatt tiġri ħafna meta tara dawn li traduċew ġifieri minn l-Ingliż jew mit-Taljan pereżempju għal Malti, tinduna forsi iktar mill-Ingliż ġradi, għax it-Taljan forsi kif taf intom iktar joqgħod sabiħ ħafu drabi. Imma dawk li traduċew ħafna drabi kellhom bżonn kultant iżidu sillaba għaliex ħassew li toqgħod aħjar forsi. Hija minna. Naħseb iridu. Kemm hemm għanjiet li mhumiex traduzzjoni minn lingwa oħra? Ma qatx not, jina isni ma tħalġ fija, ovvjament jina ġast mistejt il-qieħ, għat ħafna xisir. Imma, per eżempju, din li kiex iżjed hija tradizzjonali, ovvjament, u Ġesu ħelwa tarbija, ma tħalġ fija dik il-ħaġa. Naħseb li rridu niftakru dejjem milli aħna għaddejna minn influenzi lingwistiċi differenti u kulturali u anka hawnhekk għandna kellna żmien aħna meta naħseb l-Indijiet sqallin u Taljani tas-Sud kien jinfluenzawna ħafna u għandna diversi għandna. Imbagħad ovvjament bdejna ninfetħu iktar lura olej ta' skit li fil-fatt il-darja ta' Albert Cassola. Iva. U traduċi. Albert Cassola, ma kaċċa sabiħa, jintaġobna ħafna. Interessanti wkoll varjanti li semmejt inti jekk tista' turijna forsi ta' nil-narrativ kiex iżjed. L-aħħar waħda naħseb. Sewwa dik. Naħseb li din l-istrofa interessanti fiha nifisha, ejjew din tax-xelluk tisfel. Ejjew waraw orajja f'kemm faqar, f'kemm dibatija, mhux ir-re tar-re jitwielet, imma ir-re tar-rejiet twieled. Jiġifieri naħseb tagħmel ftit iktar sens, ir-re tar-rejiet. Sewwa, imma ovvjament min kitibha kien indorri jgħidha, din interessanti għax aħna ħafna drabi nkunu ndorrijin
nifmu kultant iġrilek bi-stampa din. Tħares u fl-istampa xikun hemm xi ħaġa mhix ċara, tifhem xi ħaġa oħra, jew tara innaf flok naġa tara kelb. Sewa, għax ikun imdawwar b'ċertu mod illi da. U kultant anke fil-kliem jiġrilna hekk ara, u naħseb jiena l-inqas illi qassama ħażin minn kitiba, inti naturalment sibta hekk u allura qed tittienna ovvjament bħala dak. U mhux fi ktieb wieħed sibta hekk, mhux fi ktieb wieħed sibta hekk. Eżatt, eżatt. Bħalma hemm poeżija ta' Aġus u fam ir-riħ illi sibnija f'ħafna verżjonijiet dejjem b'vers nieqes. Xi stampatur ħasbal sewa żelaqlu l-vers u baqgħet tintiret. Sfortunatament ġiet irrekordjata wkoll vers nieqes. Kulħadd imbagħad jipprova jagħmel is-sens tiegħu insomma. Tajjeb, proset. Din għadha tiġri anke issa. Pereżempju, Urmulej li kantaw fit-tnejs, Urmulej. Di ta' Urmulej, ħafna jgħidu u li rkoppat min. Hija kull irkoppat min. Imma jiena sitta fi ktieb tal-Knisja, u li rkoppat min. Ifridam ħaduha mill-udna, eżatt kif qatt inti. U mbagħad issa kapaċi din issa tispiċċa kulħadd hekk. Għax jien meta kont nismagħha qort imma di ma tagħmilx sens u li rkoppat min, dilu għalfejn qiegħda. Għax sitt, u mbagħad indunajt tiktiblet kull irkoppat min, issa ma tieħor mela. Imma dik il-kelma taqra u li rkoppat min. U li rkoppat min. Nistaqsi norbot f'daqsxejn ma tal-ottonarju mhux ottonarju. Flanijiet il-moderni, dawk li żgur huma lokali ġifieri bħal tal-extend, dawk ta' riċenti. Jiena tħares imma tradizzjonali tal-Knisja, fim, iktar daw. Hemmhekk ikun kurjuż li ma versi jużaw. Eżatt, eżatt. Imma jiena mort fuq it-tradizzjonali. Għalli jista' jkun fil-mużika tħalt? Le, f'liema sens. Ġifieri kif il-kliem hu marbut. Ir-ritmi. Ir-ritmi tħalt. L-aċċenti. Iva, tħalt. Aħna ma ngħidux ninni, aħna ngħidu ninni. Imma ħabba mużika qed ngħidu ninni. Iva, tħalt jew imma ħsibt li ħadd tkun twila lura ma diffissam xawek. U xtaqt insemmi wkoll hawn il-long play, kassett u CD il-kartolina tal-YTC. Fejn hemmhekk hemm għanijiet uħud minnhom tradizzjonali, pereżempju imxu jara jaħallu l-merħliet għax bxara tajba li oriġinali imma tradizzjonali. U hemm oħrajn totalment moderni. Li inti ma tħarx fihom ovvjament. Le, dik li semmejta, ma jiena hekk ma qatt indaħħal kollox. Kemm inżid biċċa ma dak li qal Trevor li kultant ċerti għanijiet jinbidlu għax ikun hemm xi ħadd bida jkanta b'ċerta mod. Xi sena ilu nsertat xi knisja meta kien jisemmi fejn waqt it-qalbin kienu qed ikantaw dak l-innu ta' Dunkan. Kemm ħelwa l-amara ta' mħabtek. O Ġesu x'ġenna żejra b'din l-art. U kien hemm grupp ta' nies smajthom jgħidu kemm ħelwa l-amara ta' mħabtek. O Ġesu x'ġejna nagħmlu b'din l-art. Ma jkunux jafu x'qed jgħidu. Ngħidlek joġobni iktar. Dammel Malti għal-Malti, mux qed nitkellmu fuq mill-Latin, kienu jippruvaw joħorġu xi ħaġa li jifhmuha. Imma biex tara kemm l-għanja tindara u ma jkunux jafu x'qed ikantaw. Bħala motivi, semmejt id-dawl. Eżatt, l-anġel, figura anġelika u l-isotopija tal-faqar u l-umiltà. L-faqar u l-umiltà.
Sibt xi temi oħrajn. Iva, kien hemm interessanti. per eżempju tar-rajja. Ir-rajja. Iva. Imma dawk ma daħħalthomx fit-teżi, imbagħad semmejthom ħafif għaliex minħabba spazju. Għax naħseb illi Kien hemm islat immaġi wkoll. Islat immaġi, ekku. Anke l-bejjem jissemmew kemm il-darba. Għax il-miliet. Imma jiena jisnifukajt fuq l-iktar tlieta popolari. Il-miliet għandu ċertu karatteristiċi li huwa sempliċi, fis-sessinu profond ħafna. U interessanti wieħed jara kif dan u rifless jew le flanijiet. Semmejni ukoll. Naħseb huwa interessanti li ċertu kliem aktarx il-Maltin jisimgħu biss fi żmien tal-miliet saru kelma bħal maxtura. Eżatt. Naħseb jiena Fissija. ċambira ta' Maltin. Sewa. Fissija. Biex ma semmix tiben. Tajt li tiben, imma meta qed nużaw it-tiben aħna ma marru fil-flettijiet tagħna. Insemmu t-tiben brabta mal-miliet. Ġifieri kollok jisu vokabolarju marbut L-użu ta' ċerta forum verbali jiddiet. Kewba. Emmek għadhom jintużaw. U baqgħu hemm għax huwa tradizzjonali u għax huwa tal-staġjonali wkoll, allura jintrabot ma dak iż-żmien. U jirrepetiruhu. U jerġa' jirrepetiruhu. Id-distak tal-bidem natura, id-distak Ukoll, tal-bidem natura. ukoll, ekku. Allora ma nizak il-kontat ma' natura, allora klim ma nużawx fil-ħajja tagħna kuljum. Anke dwar din tal-klim kien hemm li fl-Sibtinti kien hemm weldet iben. Imma ġisma kanta ta' wildet iben kif suppost. Jifri suppost binti sitta weldet. Eżatt. Edha it-teleforma. Ekku. Imma hija suppost wildet iben. Jifri Miriam Kristin Bosch kanta ta' tajjeb. Ma fil-ktib edha naturalment edha żbaljata. Il-motivi għax kienaw punt fuq il-motivi li interessani immens anka il-mod kif riċerkatu Francesca. Li interessanti fil-motivi huwa li Francesca sabet moviment bejnietom u moviment skematiku. Ġifieri pereżempju rari issib il-motiv tad-dawl mingħajr id-dlam. Allura dejjem id-dawl flejl, il-kewba flejl. Jekk tibdi dejjem u mbagħad il-oljiet il-madwar mudlama jew flar. L-istess ħaġa l-anġlu ħabbar u skit. U irnexxi ssib daw l-iskemi patterns ta' mhux motivi iżolati, imma motivi minn suġin mal-oppost tagħhom li kważi iħallik taħseb f'idea waħda allura iktar f'sistema binarja, dialettika kważi, li tagħmel ħafna sens għax kemm il-Bibja u kif ukoll fid-dottrina aħna nimxu ħafna il-ħin kollu bl-opposti u wieħed mill-opposti li tagħtu ħafna attenzjoni fit-teżi tagħha huwa il-motiv taċ-ċokol u l-kobor. Mela islat immaġi imma ċkejkna tarbija. ċkejkna tarbija imma qed tibni d-dinja diġà. Anke divin u jiċċekken imbagħad. U jiċċekken. Jidħol anke jiġifieri l-iskema antitetika tidħol anke fil-verbi. U dawk ma kellix ċans imma daw ippreżentathom tajjeb ħafna jidhir fl-ewwel kapitlu. tal-materjal. Dak li ma sabx fejn joqgħod u għandu id-dinja kollha ħalaq id-dinja dak ma tafx. Kamra l-lana u l-faqar. Ekku. Dikka semmithom anka, semmithom ftit anka kontrasti, elementi kontrastanti. Xitwina ukoll naraw U element ieħor fit-teżi tagħha stess li ma kellix ċans tidħol fi hawnhekk, però jiena sibtu interessanti immens anke kif iżvolġitu. Huwa s-sejħa. Ħafna minn dawlanijiet tal-miliet apparti milli huma narrattiva fihom għandhom sejħa. Anke tħarsla u kollha jew. L-anġli jsejħu, jew il-kongregazzjoni issejjaħ
li Ġesu Bambin, jew issejjaħ lil Betlem, Betlem, Marta ta' Ġuda. U sejħa mill-bidu sal-aħħar waqt il-narrativa tinbidel. L-indirizz jinbidel. Daqqa lill-om, Marija, daqqa lit-tarbija, daqqa l-Islatem Maġi, daqqa ejja Anġli, daqqa u intom muntanji iddu l-aħbar tajba. Allura, għalhekk għattina fl-introduzzjoni naħseb li ħarġet ħafna fit-teżi ta' Franġeska, illi merti letterarji żgħar veru, però fl-istessin effettivi. U sejħa ma ninsewx imbagħad għandha l-addenda tagħha. Din finalment hija wkoll sejħa spiritwali, jiġifieri l-kongregazzjoni waqt li qed dan qed issejja lilha nifisha spiritwalment ukoll. Issejħa. Qed jgħid Dr. Mikallef fakkarni wkoll hemm eku tiegħu jew il-poeżija hija eku ta' fil-liturġija tas-sigħat bil-Latin oriġinali tradotta fil-Malti. Dak li d-dinja kollha ma tesowx sar bniedem u nġabar fi ħdanek. Jew ġieli s-siba sar bniedem u nġabar f'ġufek. Dan il-kontrast bej id-dinja kollha li ma tesowx u mbagħad iċċekken daqshekk. Sabiħa. Jista' jkun li t-tluq ta' dan il-kunċett huwa il-bambin, il-messaġġ tal-bambin li ġab Alla f'dinja mudlama, Alla kokba fidlam, unkomplu sejrinek. Huwa l-element kerigmatiku. Fil-fatt l-aħbar it-tajba, l-anġli li għannew, li kantaw, li ħabbru l-rajja, il-kewba li tħabbar l-Islatem Maġi. Naħseb moħbi dejjem ximkien, ma nafx tista' tikkonferma inti. Imma għandi l-impressjoni li ximkien fl-għanijiet dejjem hemm aħbar tajba, kerigma. Viva. Ma nafx. Viva, u tissemma ħafna xwara kollox dak u il-miliet l-aħbar tajba li ġesu twilet, ġifieri fl-għanijiet kollha tissemma iva. Fejtu. Test? Niftakar f'xi taqbil ta' tfal li wkoll jitkellem dwar il-miliet. Tal-bidu kont. Ġibli kupa, mhux tal-laksu tal-injam, jew ta' ninu tal-miliet. Għal-bidu kont se ndaħħalhom fit-teżi, imma mbagħad. Ommi mejta nistini għajzu fużuba ħaħħajek. U ma twara tifimma. Le, ma dak ma daħħaltom xi fukajt fuq l-għaniet, imma fil-bidu kont sibt qatt ta' taqbiliet u konna qegħdin niddiskutu x'ħanamlu bihom, imma mbagħad iddeċidejna li nifukaw fuq l-għaniet. Imma interessanti wkoll. Il-miliet barra mill-ju żmien ta' aħlarina ta' ferħ kbir u veru, fl-istess ħin huwa l-bidu tal-passjoni. Ma nafx jekk hemmx in-nijiet, jekk il-tqajs ma xi in-nijiet illi diġà jħabbru b'xi mod. Iva, l-tqajt. Blamment bħalissa mhux qiegħda tiġini f'moħħi, imma kien hemm. Hemm xi ħaġa. Anke taqbiliet. Hemm xi ħaġa ftufra. Hemm taħmina antika Maltija jagħtiha Giuseppe Casapulicini li fiha l-om iju traqat it-tarbija sar wieħed il-kuntest kollu jiġi bibliku. U jkun hemm twaħħid bejn il-familja qaddisa u l-familja partikolari li l-om tagħha qed tgħid it-taħnin. U mbagħad tintuża teknika li tiskantak il għaliex ġejja tidher jiġifieri l-karattru tagħha huwa popolari,
il-leħen tagħha huwa tal-poplu, jiġifieri tħossa li ġejja mit-triq anke l-mod kif nimqabla m'hemm xejn jiġifieri letterarjament li fiha. Imma għandha dak illi fil-letteratura nsibuh bħala l-isteron proteron. Dak illi suppost ġu wara imma jiġi quddiem kelma teknika ġejja mill-letteratura klassika li l-eżempju tagħha huwa xi ħaġa hekk. L-om tajt lit-tarbija orqod. Mbagħad it-tarbija tweġibha ma nistax ma norqod illa għaliex qed inħoss il-feriti tal-musmar. U dik hija il-prolessi, il-flash forward, ovvjament bis-sens ukoll dottrinali illi il-destin, il-kalċi biex niftehmu tal-Ġetsemani ma tistax tevitah. Inti twelidt u ġejt għalhekk. Issa li sorprendini jiena kif għadt huwa kif fit-tradizzjoni orali li aħna ngħidu u hija mhux ftit merti dana hemm din teknika klassika. Għax din hija klassika. Din bħal meta tajt il-polisindeto, jiġifieri il-u l-siba kullimkien, ma dik tradizzjoni nisranija antika. Reġija mill-Bibli, il-Ġenesi, l-istil tagħha dak kollu. Jien semmejt għaliex b'xi mod il-miliet huwa jisu jiena dejjem ħassejtu ftit alienazzjoni wkoll. Sewwa nifirħu ma naħsbux imma naħsbu biss fil-ferħ. Vera li fil-ġurnata tal-ferħ tifraħ, imma dan huwa ferħ li għandu l-imrar ġo fih. Fil-fatt għandi għanja jena li ktib fil-miliet u taħsadhom meta inkanta għax qisu hemm mhux biex jisemmi l-dar, imma huma il-rajja u n-nies qed jifirħu li twieled, twildilna fl-aħħar speċi se jifdina. U mbagħad hemm il-Madonna li tgħid jien inħares li da tfajjel ta' kulħadd illum ħabib u narah miċħud imsawwat u msallab ma' salib. Ox dolur fl-era tal-lum prezz il-fidwa kemm iqum. Ġifieri u xtaqt inkun naf għalhekk kemm inti fakkartili vera dik tal-musmar. Musmar u salib. U s-salib, għax niftakar fis-salib. Hija nara matura ħafna għal-tradizzjoni. Ġifieri tola iktar minn din l-aljenazzjoni li qed insemmiha ħażin. Naħseb illi il-miliet f'ċertu sens waqaf il-paganeżimu. Xiri, siġra tal-Melt. Imma l-għaniet le. L-għaniet naħseb baqgħu marbutin ma' t-twelid ta' Ġesu Kristu. Baqgħu konserva. M'hemmx, ma tsibx għalja li tfaħħar is-siġra tal-miliet naħseb li. Mhux insomma. Anke l-moderni li joħorġu Kjara melux ħarġet xi waħda l-istess dwar il-Bambin, ma ħarġitx dwar Jingle Bells, pereżempju. Hello Bambin. Il-Maltin Issa ma waqgħux il-paganeżimu. tradizzjoni ġifieri isa. Il-provenienza ta' uħut minnhom ukoll għax Li naqas forsi meta konna żgħar aħna konna anke noħorġu nkantaw nbibbib dak iżu ma jeżistix iżjed. Li forsi għada teżista xejn il-purċissjoni tal-Bambin. Għawdex ma nafx Malta. Ma tfal li ġabru flimkien biex iduru bibliet, jisu dik ma nafx nara. Ma nafx. Jien ma nafx bih. Ma nasibx li għamluha. Biex inkompli ftit ma dak li qal Manuel. Il-mirra stess kienet tintuża biex to embalm bl-Ingliż. Ma xuf tajda bil-Malti. Biex tibbalsma qasdi, grazzi. Ġifieri ġaqgħet tfakrek għalkemm hi kienet fina ħafna, kienet xi ħaġa fina u tqum ħafna flus. U anke l-fisqija kont qed naqra x'imkien. U għal-mod ta' kif kienu jorbtu l-slaten. U fl-ikonografija, it-tarbija, isa bit-trajbu hekk bħal tfakrek u mbagħad fil-kefen diġà. Ma nafx hekk sibt xi ħaġa fuq minn daw fl-għanijiet biex norbtu
ma taħdita tal-lum għax nkella ħanarbu. Sibt xi ħaġa dwar daw is-simbolizmi, għax inbidit minn simbolizmi. Iva, le, kien hemm dal-affarijiet li tissemmu, kien hemm. Imma ma daħħaltom xawnek. Ikonografija hemm ħafna. Il-figuri kollha jidru l-attributi tagħhom. Per eżempju, se l-anġeli Trombo. bil-trombi li jiġu jidru flanijiet. ċentot nota, aħna naraw jisimaw ferrin ħabba l-mużika. Eżatt, imma l-klim tagħhom. Huma hemm fihom il-ħel-umor. Eżatt, Ġejt fil-faqar fil-batija, dejjem ifakruna, però mbagħad jisu bil-mużika li taħik ftit ħanajtek. Veru. Tkun għadek żgħira Ma tagħtix każ. Ma tibda taqrom. Eżatt. Dejjem irridu jfakruna. Voli ma Veru. tissemmix il-passjoni. Iva, veru. U naħseb, nixtieq naqsam magħkom din, naħseb wieħed mill-isbaħ versi li hemm f'daq l-għanijiet huwa ejja twieled ġewwa fija. Dak għalija huwa l-Kristjaneżmu. Dak jibissu jkun il-minit tagħna. Tal-aġel. Jibissu jkun il-minit tagħna. Sabiħa. Mhux veru. Ejja twieled ġewwa fija. Flim għadhom xi tkantaw. Meta konna żgħar, in-ninniela tibkien xiżjed inkantaw tan-ninniela konna ngħidu. Tan-ninniela. Meta nkantaw għan-ninniela, għalija ma konniex. In-ninniela. Ħankanta n-ninniela. N-ninniela. Faqada kelma waħda. Ġusi naħseb. biex niċċaraw ħaġa, jiena twilid f'1955, sewa ommi fisqietni li sewa mhux is-sladen, ġifieri. U għajt nara ħafna snin il-ħadid illi jintużaw. Jiena l-ommi kienu jgħidu magħha ma fisqitniex, ma rridx tisqik. Dak il-destinat, dak isni kadafru. Ma ġifieri kienet il-normalissima. Biex jiġu saqgħu dritt. Antika ħafna, tmur mużewijiet. Tmur mużewijiet Ewropej, jiġifieri anke hija draw antika ħafna ġifieri tmur mużewijiet Ewropej u tara pittura antika qed ngħidu jiġifieri sekli kbar ilu isiba diġà. Il-tarbija fisqija jisa kif poġġejta inti trajbu. Tara fil-pitturi jiġifieri. It-trabi kienu jinżammu hekk. Ma jistgħux jiċċaqalqu jiġifieri. Però hemm xi ħaġa stramba kif l-anġli indikaw bħala sinjal morru u ssibu tarbija infisqija f'maxtura tu. Mela allura kienet xi ħaġa mhix daqshekk komuni naħseb jiena. Mhix biblista. Li ma tkunx maxtura ma kienx komuni. Maxtura żgur mhix. Ma tkun infisqija normalissima. Infisqija kienet normalissima taħsbu. Allura kan dubju. Mela maxtura s-sinjal. Ġira biex jindika li Żball. Fl-pitturi juru l-trabi fisqija. Tarbija ħafna drabi. Riġa diħla, ta' Bil-ras, Iva. riġa diħla swadi. Barra jiena ma tkun. Ija, jagħmlu. Żewġ pajjiżi. Niftakar l-għanna kienet tajt, kotta il-għali xtablu, kellix kelli jgħodu jgħilfu wiċċom. Biex jgħilfu xwiċċom ġifiri, skont ma kienet tajt il-għanna, jgħamlu għomer, bidejom. Dik iktar faċli, għaxu għatta mela fejt triku, tpoġġa fejt. Ma setaw jingilfhom kien li friċċa. Jew xaħatiwa. Tajjeb ninsemmu wkoll iżda taħdejja, imma mill-traduzzjonijiet tagħnijiet ta' faċċatija wkoll mhux traduzzjonijiet huma. Naħseb f'dal-proġett ta' tradizzjoni orali naħseb wasal iż-żmien li nagħmlu dawn il-ġabrijiet ħafna minnhom aktarx bartomenti minn dawn il-kotma. Gejtan Multiġiġi għandu kunċert sieħ għax tal-miliet. Naħseb wasal iż-żmien li jkollna ġabra ta' għanijiet tradotti u mhux tal-miliet.
naħseb huwa nuqqas u x'hekk qed ngħid. Se jkunx format elettroniku forsi fis-sit ta' tradizzjoni orali jew xi pubblikazzjoni naħseb wasal żmien li jkollna. Mhux biss tal-Knisja qed ngħid. U sabiħ ukoll ta' dawn li saret mużika ġdida lihom, għax fil-fatt dawn is-semina kollha adottajna mużika ta' ħaddieħor. Jien ma nafx il-moment li taqqas inna biċiżiet li mużika oriġinali bil-Malti, imma ġejja minn x'imkien ieħor, ma nafx fuqha biżejjed. Imma bata u l-moderni, semmit Kartolina li semma Mario għandu ħafna fjalli għandna mużika oriġinali. Naħseb dawk għandhom ċerta pis ukoll, għax dak issa hemmhekk għandna tersin totali, jien semmejt li l-kittiba kienx ħieles għax kien marbut bil-melodija. Imma fil-każ ta' dal-mużika ġdida, hemmhekk għandna allura xi ħaġa oriġinali kemm il-lirika kif ukoll il-mużika. Il-YTC biex nkompli ma' dak. Għamel 12 edizzjoni ta' Festival tal-Miliet. U hemm ħafna għalijiet, uħud minnhom sbeħ ħafna naħseb jiena. Oriġinali. U hemm tiżwieqa kif tidher anke fil-Kartolina ta' dawk li imitaw it-tradizzjoni u allura nsibu dawn l-elementi kollha li semmi Franceska u oħrajn li trattaw b'mod ġdid. Tal-krokkijiet. Anke mhux b'ton qisu kważi irreverenti jew dan. Per eżempju Kassola over jien rajt id-daw fjum sar Dik il-lejla kebbaddit. ixebbaħ ħajtu. Kelli kebbaddit. Stella Stella l-oħra. Stella l-oħra. Forsi ta' min issir dik il-ġabra li semma Michael imma nibdew ġanke tagħti idea ta' Żvilupp. ta' żvilupp naħseb jiena. Forsi Karom kemm bħala test u kemm bħala mużika naħseb li Franceska għadet li laqadet. Nistgħu nippruvaw. Diġà qiegħda għandha passi sewwa. Bħala għadjiet tal-miliet relatati ma' tradizzjoni bħala ikel, tipo tradizzjoni bħal naħseb tal-Ninu Ninu bisser u xek. Safejna fina ġifiri ma' narefsta dik biss, mux veru. Jiena tal-Knisja rajt, imma jiena bdik li naf ukoll ta' Ninu Ninu. Mhux Ninu dak. Dik hija Ninu. Ġifieri tifel iż-żgħir. Tifel iż-żgħir. Inkun naħseb li ma Ninu xejn. Ninju di Natale. Kien iħobb ifakkarilna Kilig. Kilig l-Ispanjol. Ma bambini interessanti ħafna xek ġi bambin. ħadet sens ta' tifel tal-miliet ġifieri. Umbat ta' Alla. Fil-miliet. Fattak meċan isu bambin, biex l-kawu sabija, għax il-kaxan l-lin bil-miliet. Anka barra mill-miliet. Anka barra mill-miliet. Krejt il-bambin. Jien naħseb eufemizmu ta' biex ma tużax il-kelma Alla. Biex ma tużax Alla qawwija. Gesù bambino ġejja mit-Taljan. Gesù bambino. Ma mbagħad jagħmel il-bambin, ħanidħol għall-operazzjoni fidej il-bambin issa. Mhux il-bambin tal-maxtura, il-bambin Alla. Ma naħseb jiena bħala li huwa bambin huwa jżid viċin tagħna wkoll. Ispeċi ta' Alla ngħid Alla nħares il-fuq, bambin il-possibilità U żgħir, allura tikgusta. Għax huwa bħalna, twilet bħalna. Twilet bħalna, allura iżjed inħossli nistadili ta' faċilment Inħossu bħalik tiegħek. Jeriċi ta' il-ħniena u sens ta' protezzjoni. Li fis-sens li Alla mhux Alla huma kull il-kien ma peress li ju twilet bħali u għamam baby żgħir, iżjed nista' nħossu viċin tiegħi. Jien naħseb li kissir ġabra bħal dik tista' tagħti ħafna idea tal-iżvilupp għaliex
tista' tibda taqbad dawk il-figuri tradizzjonali u temi tradizzjonali li rajt inti. U tara li ma baqgħu ħajjin u li ma ebu, aktar dejjem għal xi raġuni sewa, u meta bdew daħlin motivi oħrajn. Il-Christmas Father, jew Father Christmas, jew suppost, Christmas Father bil-Malti. Christmas Father meta jibda jidher, per eżempju. Siġra tal-miliet. Is-siġra tal-miliet, eccetera. Jidher mhux il-gallerija tiegħu. X'inhu? Klima sens. Tradizzjonali. Jalbu fuq Jien l-għalijiet. biċċa minnhom laqgħet iskonna f'min stess. Ġifieri. Forsi tista' Eh, tara. aħna bħalissa fil-fattet jagħmlu jinsistu li fi żmien tal-miliet u għanijiet fil-fatt il-vera kont għaddejja minn ħdej klassi partikolari tal-5 sena. Għandu xi ħaġa li jidek malli tmissu timur fuq dik Ma qed jintefa' wkoll. Rewind. Bazzikament li najt li vera, skola fej naħdem jina għedin namlu drive, speċi biex sforz biex il-għannis Maltin speċi nerġaw in-għajmuħom u fil-fatt il-braħon ta' dem id klassi tal-5 sena u waqaft wara l-bib tismom għax tal kienet tant ilek ma tisma ġiri għax l-lum tant sirna naħseb għedin n-importaw idejat tant tħallatna li diffiċli biex jisna l-identità għandha affarijiet ta' kodjom ma' Xaħat semma, meta daħlet is-siġra tal-miliet u kombinazzjoni kelli kurzita jiena ġviri, u naħseb li niftakar dak iż-żmien meta daħlet fl-irħula fil-djar Maltin, sewa. Il-Maltin mitera kunu jafu bi għax l-Ingliżi kunu jarmaw fil-partis tagħhom. Imma fid-djar iż-żejtun fil-bidu ta' snin 60 daħlet, għax ġifieri l-ewwel bdew meta fid-djar kien hemm id-dawl elettriku, għax tintisix żgur mhux qabel id-dawl elettriku il-siġra tal-miliet, m'hemmx xemma tixer, l-ewwel ma ġew fil-ħwienet kien dak l-istila l-orange. U daħħalhom ġobozza, dak niftakarhom għadhom ġejjin l-aħħar moda. Issa, mhux hekk biss, inhu niftakar n-nies illi meta l-purċissjoni tal-mużew ta' Ġesu Bambin kienet tgħaddi minn quddiem id-dar tagħhom. Kienu jitfuha il-Christmas tree, sewa għax dik il-Knisja kienet kontra tagħha, kienu jafu dik pagana, sewa ġifieri il-ħaq dak iż-żmien. Jiena ġifieri fil-bidu ta' snin 60 iż-żejtun issa forsi fl-ibliet ta' slima jafur daħlet fit-qabel, imma mhux ħafna qabel, mhux ħafna wara l-gwerra, meta beġa daħal id-dawl elettriku sewa. Jiena meta trabbejtien, insomma, kellna vit wieħed tal-ilma fil-bitħa biss, sewa. U mbagħad missija mill-Kamra tal-Bani u kien hemm iktar viti, ma ġifieri kien hemm vit li daħal l-ewwel darba minn barra fil-bitħa. U ħafna nies kellhom bozza waħda kif tidħol tal-25. Ġifieri mhux żmien qadim ħafna dan, qegħdin kienu fuq il-bidu ta' snin 60, forsi fl-bliet daqsxejn tikka qabel, u mhux ħafna. Inti qed tgħid siġra tixel Siġra bħala żina. Għaxin għandi waħda, uritta għaddit għandi ġifieri tal-mama, ġifieri sa fis-60 kienet iż-żewġet u spiċċat għandi. Arwina dis-siġrax ġifieri l-antiki żgħira. Siġra ma jkollix tiżjien minnha fis-sat. U anke wkoll naħseb ta' min isemmi li tinsemmu il-ġulbina pereżempju kif.
Hija ferm eqdem il-messieġġa tal-miet il-ġulbina, sewa, jgħadina fatti ommi tgħid li kienu jaqbdu wkoll tsunnarija, tgħidux karotta issa, tsunnarija dik sewa. Jaqtawa minn nofs, jidendluha isfel biex tiġi jisu l-ampir, u dik il-faxxina tagħha, il-faxxina titla l-fuq, tikber u titla l-fuq, u tiġi jisa l-ampir biex tiġi żina. Iż-żina għax iż-żejjen. Għax iż-żina hija xi ħaġa oħra. Anke l-iskalora. Iżidu l-iskalora fil-ġurbina biex Biex narġu ftit għal-mużika għal-kemm mhux l-innijiet tradizzjonali, m'għandux jaqsam ma naħseb ta' min insemmuh. Fil-Malti għandna sinfonija pastorali, verament sabiħa, ħafna sabiħa. Ta' ċertu Emanuele Gallia jidirli il-surmast, meravigljuża, sabiħa, mhix twila u ftit il-melodija biss. Ta' stil klassiku, ġifieri orkestrali. Però motivi li huma jisom folkloristiċi, ħanejtek. Ma nistax ngħid għal-inqasin qatt ma qbadċiet jum minnhom li ngħid ara dan huwa dak. Imma huma pastorali qed jibdew. U hija verament sabiħa, jien naħseb li nissa jien għandi verżjoni x'darba ndaqqet x'imkien u żammejta ġifieri. Ma kienu qasmu dik is-CD mal-ktieb flimkien. Edha fija wkoll sewa, tajjeb. Naħseb li għandi Emanuele Gallia jidirli, jisberu. Emanuele Gallia. Fil-YouTube is-sit. Is-sit fil-YouTube, allura tinsab mad-dinja kollha. YouTube.